Fil-qalba tal-kapitali Malta nediet il-viżjoni tagħha l-25 sena li ġejjin. Il-Viżjoni Malta 2050, pjan strateġiku mibni fuq aktar minn sena ta' konsultazzjoni mal-pubbliku u esperti internazzjonali. Fil-qalba tagħha messaġġ ċar, is-suċċess tal-pajjiż ma jitkejjilx biss bit-tkabbir ekonomiku imma bil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-viżjoni tistabilixxi 100 miżura konkreta sal-2035 u hija msejsa fuq 4 pilastri ewlenin: it-tkabbir ekonomiku sostenibbli, servizzi li jqiegħdu lin-nies fiċ-ċentru, pajjiż reżiljenti b'edukazzjoni moderna u użu intelligenti tal-art u l-baħar. Dawn huma sostuti minn 5 fatturi ewlenin fosthom governanza effettiva, fondi u investiment, trasformazzjoni diġitali, żvilupp tal-ħiliet u immaġini viżwali nazzjonali. Minn dawn il-pilastri joħorġu 6 proġetti ewlenin. Fost l-aktar ambizzjużi l-introduzzjoni ta' sistema ta' mass transit għall-ewwel darba f'Malta, flimkien ma' netwerk ta' trasport pubbliku riformat u aktar effiċjenti u Mobility App li taqqat mezzi differenti ta' trasport f'sistema waħda diġitali u faċli. Fil-qasam tal-edukazzjoni l-viżjoni tipprevedi riforma fil-kurrikulu b'enfasi fuq ħiliet diġitali, sib kritiku u suġġetti STEAM flimkien ma' investiment ta' 91 miljun euro fl-immodernizzar tal-iskejjel. Fil-qasam tas-saħħa pjana l-espansjoni tal-kapaċità kirurġika fl-Isptar Mater Dei, fl-Isptar Ġenerali Tawdex u aktar investiment fis-servizzi inkluż saħħa diġitali u teknoloġija ġdida. Il-viżjoni tinkludi wkoll investiment fl-enerġija nadifa u proġetti ambjentali, b'aktar spazji ħodor u trasformazzjoni ta' siti bħal White Rocks f'Park Kostali ekoloġiku, Manuel Island f'Peniżola Kulturali u ekoloġika mingħajr karozzi u Fort Campbell f'Park Naturali Nazzjonali. Il-kol bilan li ħadru lil Malta. Tinkludi wkoll riġenerazzjoni tal-portijiet u titjib fil-konnettività b'attenzjoni partikolari għal Għawdex. Il-progress tal-miżuri se jkun jista' jiġi segwit mill-pubbliku permezz ta' porti l-apposta fejn se jkun jista' jara l-avvanz fuq kull miżura. Fl-istess waqt kumitat tekniku se jissorvelja l-implementazzjoni. Is-suċċess tal-viżjoni se jitkejjel permezz ta' 3 indikaturi ewlenin: il-livell tal-iżvilupp umanu soċjali, idħul disponibbli tal-familji biex il-Maltin jibqalhom aktar flus fil-but u sodisfazzjon bil-ħajja.